Manuel Camilleri li llum għandu 70 sena ilu għal dawn l-aħħar 20 sena jgħix bil-kundizzjoni tal-epilessija. 20 sen ilu taħ l-ewwel żewġ aċċessjonijiet u minn hemm saret id-dijanjosi. Manuel sar jaf li inċident li kellu meta kellu madwar 25 sena kien il-kawża wara l-kundizzjoni tiegħu. Tatni f'darbtej, għax biex ikollok epilepsija, tikku darbtej, darba ġifieri ma jgħidux li inti għandek l-epilessija, tifhem. U minn hemm qalu li l-isptar li kelli epilepsi. Dik kienet ġifieri mill-inġeri indunajt. Kienu waqgħet bib ta' garax fuqi ġifieri u għamil l-ħsara fuq naħta wara ta' rasi. Illum l-epilessija ta' Manuel bħal f'70% tal-popolazzjoni hija kontrollata kompletament permezz tal-mediċina, iżda xorta waħda temm il-possibilità li ttieħed ċessjoni u għalhekk huwa jżomm lilu nnifsu preparat għal dak kollu li jista' jinqala, tant li jilbes ċappetta ma' jdeh li fija għandha d-dettalji kollha dwaru u l-mediċina li jieħu. Illum huwa jagħmel parti mill-Assoċjazzjoni għall-Epilessija fih dan il-Caritas Malta biex ixxerret iżjed għarfien dwar il-kundizzjoni u jgħin lil dawk kollha li jbatu mill-kundizzjoni jew jieħdu ħsieb persuni li jbatu mill-epilessija. Il-Professur Janet Mifsud, konsulenta tal-Assoċjazzjoni, spjegatilna kif l-aċċessjoni tiġri minħabba attività mhux normali tal-elettriku fil-moħħ. Li jiġi għal ftit minuti il-moħħ ma jibda jaħdem għal ras, ġifiri il-ġisem naraw movimenti mhux tas-soltu fil-ġisem. Qabel konna nidurhom grand mal li forsi wieħed jaqa' mal-art, jagħti bdejħu b'saqajh u forsi joħroġ bżieq mill-ħalq, hemm jiġtaħsar ftit sekondi u ftit minuti. Il-President tal-Assoċjazzjoni Frank Portelli spjega kif lan tal-Assoċjazzjoni huwa li jitkabbar l-arfin dwar il-kundizzjoni tal-epilessija li minna jbatu madwar 4,000 ruħ f'pajjiżna. Spjega kif mal-laqat li għamlu lill-membri huma ppubblikaw ukoll toolkit dwar il-kundizzjoni. Ħloqna dat toolkit, ġifieri domna naħdmu fuqu mhux ħażin. Ma jfissirx li hekk taqra t-toolkit m'għandekx tkellem tabib ta' ġifieri, imma ikun ta' linji gwida għal dak li jkun biex ma jippanikjax speċjalment u jgħin kemm il-ġenituri u l-carers u anki jinnaf pulizija. Manuel Camilleri temm jagħmel kuraġġ lil min għadu kif saritlu dijanjosi u sar jaf li jbati mill-kundizzjoni tal-epilessija u stqar li bl-epilessija wieħed jista' jgħix mod normali. M'għandux għalfejn bniedem joqgħod jiddejja għax jista' jgħix ħajja normali. Jien fil-mument jiġifieri ara isni għandi għadja tal-epilepsi biex niddejja li għax qed inkellimkom li forsi t-tieni epilepsi, għas naħseb fuq ġieli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.